المفة تتم. اللوم سنتالمو ندسكريفو الكوندزيوني تتم فرسيوني باشا. Pressione bassa e ġe fil-maltemp. Sħab xita u riħ. Din tissejja wkoll depressjoni. Id-depressjonijiet jew iċ-ċikluni jinħolqu meta l-arja sħuna tkun imġela titla fuq l-arja kiesħa. Malli jiġri hekk l-arja sħuna tiksaħ, il-fwar jikkondensa u jsir sħab u tagħmel ix-xita. Xita li sseħħ b'dan il-mod tissejjaħ xita ċiklonika. Fuq il-mappa tat-temp qed naraw maltempata, din tissejjaħ depressjoni. Ta' sikwiet ix-xita f'pajjiżna tinżel f'ħalbiet qliel u maltempati. Dan isseħħ l-aktar meta l-arja kiesħa mit-tramuntana tal-Ewropa tiltaqa' mal-arja sħuna mid-deżert tas-Sahara. L-arja sħuna u umda jeħfef minn dik kiesħa u għalhekk meta jiltaqgħu l-arja sħuna tibda tiela fuq l-arja kiesħa. Fi triqi tal-fuq l-arja sħuna tibsaħ u tibda l-proċess ta' kondensazzjoni. Meta l-fuqar isir iqtar jifforma sħab u tagħmel ix-xita. Ix-xita ffurmata b'dan il-mod hija x-xita ċiklonika u hija tipika ta' xtiewi Maltin. Nistgħu ngħidu li depressjoni tifforma f'dawk il-postijiet fejn l-arja tkun titla' l fuq. L-arja li qed titla' hi ħafifa għax evaporat u nbidlet fi fuqar. B'hekk il-pressjoni tonqos u tinħoloq żona ta' pressjoni baxxa. Id-depressjonijiet jiffurmaw meta massa ta' arja sħuna tiltaqa' ma' oħra kiesħa. Fil-każ tal-Mediterran u l-Ewropa, dawn il-maltempati ta' pressjoni baxxa jibdew fl-Oċean Atlantiku, meta l-arja sħuna mit-tropiċi tiltaqa' ma' arja kiesħa u polari mid-żoni artiċi. Fi ftit jiem dawn il-maltempati jaqsmu il-Mediterran kollu, dejjem il-punent tal-Vant, u magħhom iġorru temp instabbli. Fir-ritratt tas-satellita qed naraw waħda minn dawn il-maltempati fuq il-Gżejjer Maltin. Il-massa kbira ta' sħab qed tagħti ħafna x-xita bir-ratt u bufuri qawwija ta' rjieħ. Hawnhekk qed naraw xi punti importanti li se jgħinuna naqraw il-mappa tat-temp. Dawn il-linji jissejħu isobars u jaqdu flimkien postijiet bl-istess pressjoni atmosferika f'ħin partikolari. In-numri fuq l-isobars juru l-pressjoni tal-arja f'millibars. Meta l-isobars ikunu ġo xulxin, ir-riħ ikun qawwi. Fuq mappa tat-temp, depressjoni tingħaraf mill-isobars li jkunu qrib xulxin, blittra B fiċ-ċentru tas-sistema. Fuq il-mappa tat-temp ikun hemm ukoll is-simboli li juru l-frant sħun immarkat b'linja ħamra u b'sinjali li għandhom is-sura ta' nofs ċirku. U dak kiesa, linja blu b'sinjali forma ta' trianglu. Id-depressjonijiet li jaħkmu l-Ewropa u l-Mediterran jimxu lejn il-Vant. Huwa importanti li niftakru li fuq il-mappa tat-temp depressjoni tingħaraf mill-isobars li jkunu qrib xulxin, blittra B fiċ-ċentru tas-sistema. Fuq il-mappa tat-temp nistgħu naraw is-simboli li juru il-frant sħun u l-frant kiesaħ. Il-frant sħun ikun immarkat b'linja ħamra u b'sinjali ta' nofs ċirku. Il-frant kiesa huwa mmarkat bħala linja blu b'sinjali forma ta' trianglu. Fuq quddiem tad-depressjoni hemm dejjem il-frant sħun. Kif joqrob dan il-frant, it-temp jissaħħab u x-xita tibda traxxax. Kif il-frant sħun jgħaddi, it-temperatura tola xi ftit u x-xita tkompli rxix jew tieqaf għal kollox. Dan huwa s-settur sħun. Kif joqrob il-frant kiesa, it-temp jerġa' jikrih,
il-xita tizdiet il-temperatura ta' ħxiftit u l-irjieħ jitqawwew u jilħqu l-qawwa ta' riefnu. Dan il-front kiesaħ ma jdumx wiss u malli għaddi l-pressjoni tal-arja terġa' tibda tola bil-mod il-mod. Hawnhekk qed naraw sħab cumulonimbus li jasal mal-front kiesaħ u dan iġib il-maltemp. Fl-aħħar meta d-depressjoni għaddiet, ix-xita tieqaf u l-ajru jibda jiftaħ.